xiddi l-ġmiel ta' wiċċa inti s-sebbaħ il-ħolqien jisalmulek l-art mis-sema kull fil-ħoru l-oħla l-sin jamlejja nisik ħaj għalix int tal-ħajja s-sir fik is-seta fik il-ħira int fawwara ta' kull ġil. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżiskuti nixtieqilkom l-għodwa tajba, illum il-11 ta' Wissu il-kalendarju kattoliku jġib l-isem tal-Qaddisa Santa Chiara Verġni. Santa Chiara twildet fl-1193 f'Assisi. Bħal San Franġisk għażlet it-triq tal-faqar u waqfet l-ordni tal-Klarissi. Għaddit ħajja ta' penitenza u għamlet ħafna opri ta' ħniena. Mietet fil-kunvent ta' San Damjan fl-1253. Ġiet ikkanonizzata sentejn wara biss wara l-mewt tagħha. Niftakru llum eżiskuti mod speċjali fis-Sorjiet Klarissi f'dak il-kunvent, dak il-monasteru tagħhom, u niftakru f'dak li kien qal il-Papa San Giovanni Pawlu II meta ġie jżurna fis-sena 1990. Kien qal bħal qalb lil sorjiet tal-klawsura, kien qalilhom intom bħal qalb tal-Knisja. Il-qalb moħbija, il-qalb laqqas aħna konxi tat-taħbit tagħha, imma hija l-iktar organu importanti hekk għaliex jitfa' d-demm, jitfa' ngħidu hekk l-enerġija fil-ġisem kollu. Hekk dawn ħutna li jażlu li wieġbu għas-sejħa tal-mulej biex jgħixu ħajja konsagrata lilu biss f'ħajja monastika, eżiskuti bit-talb u l-ħajja tagħhom huma id-demm il-qalb tal-Knisja li tippompja il-qawwa u xekk l-enerġija fil-Knisja kollha. Nitolbu ħafna għalihom illum bl-interċessjoni ta' Santa Chiara ta' Assisi u nitolbu biex jibqa' jkollna ħafna vokazzjonijiet saċerdotali, reliġjużi u missjonarji fil-Knisja u ħafna żgħażagħ eżiskuti jwieġbu għas-sejħa tal-mulej. Ejjew għalhekk fi-skitt ta' qalbna nitħejjew għal din l-Ewkaristija billi nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal ruħuna Don Luis Bezzina. Nitolbu. U Alla, int ħeġġeġt bimħabtek fil-ħnina tiegħek u Alla, int imlejt lil Santa Chiara bl-imħabba l-faqar, bit-talb tagħha tina li nimxu wara Kristu fl-ispiritu tal-faqar biex narawk wiċċ imbuċċ fis-saltna tas-sema bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tad-Deuteronomju. Dak iż-żmien Mosè kellem lill-poplu u qalilhom: staqsi l-żminijiet tal-imgħoddi, iż-żminijiet ta' qabel, sa minn mindu Alla ħalaq il-bniedem fuq l-art. Fittex minn tarfa l-ieħor tas-sema u wara kien hemm ġrajja kbira bħal din, jew qaċċ instemet oħra bħalha. Qatt kien hemm poplu li sema leħen Alla
jitkellem minn ġonnar bħalma smajt int u baqa' ħaj. Jew għadxi Alla fittex li jażel għalih poplu minn fost poplu ieħor b'tiġrib, sinjali, beġubijiet, b'taqbit, bit qawwija u bidrijow merfuħ b'emejja kbar tal-biża' bħalma għamel għalik quddiem għajnejk fl-Eġittu l-mulej Alla tiegħek. Lilek urihom biex taraf lil mulej u Alla u m'hemmx ieħor ħliefu. Mis-sema semmalek leħnu biex jgħalmek u fl-art urik in-nar tiegħu kbir u kliemu semmek minn ġonnar u għaliex ħabb lil missirietek għażel lil nisilhom warahom u stess ħarġek mill-Eġittu bil-qawwa tiegħu kbira biex ikeċċi minn quddiemek ġnus kbar u aqwa minnek u jmexxik u jagħtik artom bwirt bħalma jillum. Mela kun naf illum u żomma f'moħħok lil mulej u tassew Alla kemm fl-għoli tas-sema kemm hawn isfel fl-art u li ma hawnx ieħor għajru. Ħares għalhekk l-ordnijiet u l-kmandamenti tiegħu li se nagħtik illum biex ikollok risq int u wliedek warajk. Ħalli tgħix żmien twil fuq l-art lil mulej Alla tiegħek se jagħtik għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil Alla. Niftakar femilek mulej. Niftakar femilek mulej. Niftakar femilek mulej. Naħseb fl-ġubijiet li għamilt fl-modi. Naħseb kull ma int għamilt. Nixtar l-emejja l-kbar tiegħek. Niftakar femilek mulej. Qaddisa triqtek u Alla li ma Alla u kbir bħal Alla tagħna. Int Alla li tagħmel ħwejjeġ tal-għaġeb li turi qawwietek fost il-popli. Niftakar femilek mulej. Bidrijek fdejt il-poplu tiegħek, l-ulied ta' Ġakob u ta' Ġuseppi. Mexxejt bħal merħla l-poplu tiegħek bit Mosè u Aaron. Niftakar femilek mulej. Inqumu għal-kelma tal-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu jekk xi ħadd irid jiġi warajja għandu jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifha, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi isiba. Għax ikun jiswielu l-bniedem jekk jikseb id-dinja kollha u mbagħad jitlef ħajtu? Jew xi prezz se jagħti l-bniedem biex isalva ħajtu? Għax bin il-bniedem għandu jiġi fil-glorja ta' missieru flimkien mal-anġli tiegħu u mbagħad irott lil kull wieħed skont ma wieħed ikun għamel. Tassew ngħidilkom li hawn xi wħud minn dawk li qegħdin hawn li ma jġarbux il-mewt qabel ma jaraw li l-bniedem ġej fis-saltna tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Eżis ħuti, x'inhi l-iktar ħaġa importanti fil-ħajja? Liema hu l-bniedem
li hu l-iktar ta' suċċess fil-ħajja Żisħuti. Kieku jkollna nieqfu naħsbu ftit u nirriflettu tgħid fejn naslu u x'hekk. Forsi hawn min ma jgħidix b'fommu imma f'ħajtu jgħix bħalli kieku dak li hu materjali u l-iktar importanti. U x'hekk il-flus, kemm għandek djar. Però fil-verità x'għandna bżonn l-iktar fil-ħajja tagħna Żisħuti. Kieku nieqfu naħsbu ftit. Naħseb l-ewwel nett ngħidu li nkunu ferħanejn u x'hekk. Għax x'iswa li jkollok xi jkollok jekk ma tkunx ferħan. Però mbagħad x'jagħmlek ferħan fil-ħajja Żisħuti. Naħseb il-koll naqblu li l-ġid tad-dinja ma jagħmlikx ferħan. Kieku kull minnu sinjur dejjem ferħan. Imma mhux hekk il-każ, naħseb nafuha dil-ħaġa u x'hekk. Allura x'jagħmlek ferħan? Naħseb kieku nieqfu naħsbu ftit waħda l-iktar ħaġa importanti għalina fil-ħajja l-imħabba ta' li jkollna minn ħobbna, però mhux biss. Jista' jkollok ħafna minn ħobbok. Jekk inti ma tkunx taf tħobb, laqas tkun kuntent Żisħuti għax li jkollok minn ħobbok u li tkun kapaċi tħobb ridu jmorru fl-imkien ta'. U dan huwa wieħed mill-problemi l-kbar, waħda mill-problemi l-kbar li għandna fid-dinja ta' żmienna. Li kulħadd irid minn ħobbu. Però ħafna m'għadhomx kapaċi jħobbu tafu għaliex Żisħuti. Problema waħda l-kbira tad-dinja ta' żmienna li ħafna minna qlajna għajnejna minn fuq is-salib ta' Ġesu. Għax is-salib ta' Ġesu l-uniku mudell ta' mħabba vera. Min jaqlajneħ minn fuq Ġesu jista' jparla fuq l-imħabba, imma ma jistax iħobb bil-verità Żisħuti. Min jaqlajneħ minn fuq il-kelma ta' Ġesu, is-salib u l-kelma, ma jistax iħobb verament. Min ma jirċevejx lil Ġesu biex jagħtih il-qawwa biex dak li jifhem li hija mħabba jgħixha, ma jistax iħobb verament Żisħuti. U għalhekk fid-dinja tagħna hawn daqshekk inkwiet. Għax kollha nafu nitkellmu fuq l-imħabba. Imma ħafna minnha mhumiex kapaċi jagħtuha l-imħabba. Araw x'qalilna dawn l-aħħar siltiet mill-Evanġelju ta' San Mattew li qegħdin nisimgħu Żisħuti huma ħanejtek l-Evanġelju fil-qosor ta' għax Ġesu qed ikellemna fuq l-imħabba. Ġesu qed ikellemna fuq kif inħobbu verament. Araw x'qalilna Ġesu llum. Jekk xi ħadd irid jiġi warajja, mela jekk titfa' l-ħarsa tiegħek fuq ta' Ġesu u issir tixbħu hekk kif isser tiġi wara Ġesu u x'hekk. Għandu jiġħad lilu nnifsu. Min irid ipaxxi lilu nnifsu ma jistax iħobb. Għax bl-Ingliż ukoll jgħiduha love until it hurts. Ma kemm huma kapaċi jagħmlu għax jekk m'intix lest li tbagħti għal min iħobb, mela x'imħabba hi? Għandu jiġħad lilu nnifsu. Jekk jien m'iniex kapaċi ngħid le lill-gosti tiegħi u lill-kapriċċi tiegħi biex inħobbok lilek, mela jien għadni ma nafx inħobb, dak kif isser tiġħad lilek innifsek. Tkun kapaċi tgħid le lill-kapriċċju u lill-egoiżmu tiegħek biex tingħata l-oħrajn. Għax jekk hemm definizzjoni vera ta' xi imħabba jfisser tagħti lilek innifsek ta' Żisħuti mhux hekk għamel Ġesu fuq is-salib. Mhux hekk jurina, mhux hekk. Jerfa' salibu. Għax minn is-salib tiegħu irid iwikkieħ fuq ħadd ieħor ma jistax iħobb Żisħuti ta' mhux kulħadd għandu s-salib. Imma hawn mejn is-salib ifittex jaħarbu. Irid jaħarbu s-salib u x'hekk allura jinfex fil-vizzji tad-dinja minn għalih, fl-aljenazzjonijiet tad-dinja. Ħmerija, nagħmlu ħmerija kbira jien magħkom ta' m'iniex aħjar minn ħadd. Ma kemm nisbaljaw meta nagħmlu hekk Żisħuti għax imbagħad illum jew għada s-salib ħansibu hemm. Imbagħad tiġi d-desperazzjoni. Min jgħaddi ħajtu kollha mingħajr li jaħrab is-salib. X'in jinduna li ma jistax jaħarbu jsib id-disperament Żisħuti ta'. Hawn min is-salib jipprova jwikkieħ fuq ħadd ieħor billi jgħix l-egoiżmu tiegħu. Xi ħmerija mbagħad tispiċċa f'ħajtek vojta. Għax ma tkun min mhux kapaċi jħobb jispiċċa b'ħajtu vojta Żisħuti. Min ma jingħatax għalhekk x'qalilna Ġesu jimxi warajja għax min irid isalva l-ħajtu. Xi tfisser din jitlifha jgħidilna Ġesu.
Min hu egoist jaħseb fl-interessi tiegħu fil-kapriċċi tiegħu qabel kollox u kulħadd jitlef is-sens tal-ħajja, jispiċċa ma jafx għalfejn qed jgħix. L-egoiżmu ibattal is-sens tal-ħajja, tispiċċa tgħix oxra imma qalbek vojta. Ma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi jisiba, min jagħtiha ħajtu. Issa tagħtihiex bħal San Lawrenz il-bieraħ mit-martri, bħal Santa Kjara. Kull wieħed u waħda minna jrid jagħti ħajtu. U x'hekk, skont il-vokazzjoni tiegħu jien nagħtiha bħala saċerdot, ma jfissirx li bil-fors tmut ta' dawk huma l-ftejt li l-mulej jitlobhom is-sagrifiċċju ta' ħajjithom fis-sens li jmutu verament iċarċru demmhom. Imma kull wieħed u waħda minna din il-għażla l għandu ħajtek jew tagħtiha jew taħlija m'hemmx triq tan-nofs. Issa tagħtihiex bħala miżżewweġ jew miżżewġa, bħala persuna singola, bħala tabib, bħala avukat, bħala ma nafx, dak li jnaddaf, bħala jien bħala saċerdot, kull wieħed u waħda minna. Jekk ma jagħżilx fil-ħajja li dak li jagħmlu bimħabba bħala qotja tiegħu nnifsu għall-oħrajn, jispiċċa jitlef is-sens tal-ħajja żżuti. Għalhekk jekk taħdem intax għal flus biss, x'gost fija l-ħajja. Jekk taħdem iva tittgħix, però l-iskop tiegħek huwa li taqdi lill-oħrajn, x'differenza żżuti. Dak li qed jgħidilna Ġesu. Għax x'ikun jiswielu l-bniedem jekk jikseb id-dinja kollha ikollok il-flus kollha tad-dinja u mbagħad jitlef ħajtu, titlef ħajtu ma jfissirx inċident tat-traffiku ta' titlef is-sens tal-ħajja. Tispiċċa ma tafx għalfejn qed tgħix u x'hekk. Jew xi prezz se jagħti l-bniedem biex isalva ħajtu u x'hekk eżisħuti. Da qed jgħallimna Ġesu llum. Ejjew nitolbuh ta' li f'dinja li tbedet minn Ġesu. Wallu d-dinja mimli egoizmu, kapriċċi personali, dinja li tparla ħafna fuq l-imħabba ma tafx tħobb. Dinja li hemm Alla infinit qed jitfa' xmara ta' mħabba fuqha, imma dinja li tagħtu dara lill-mulej u għalhekk ma qastaf li Alla jħobba, eżisħuti. Ejjew nkunu jiena u ent li nagħmlu d-differenza. Li nibdew ngħixu l-imħabba vera, eżisħuti, x'inkella x'jiswa li niġu l-quddiesa. Li niġu l-quddiesa suppost ilaqgħana ma' Ġesu biex noħorġu fid-dinja mbarra u nħobbu kif iħobbna Ġesu, eżisħuti ta'. U nispiċċa b'dak li jgħid San Ġwan tas-Salib. Jgħidlek fejn m'hemmx imħabba, poġġi l-imħabba u ssejb l-imħabba. Mani jekk id-dinja tagħna ingergru ħafna għax m'għadix kapaċi tħobb bitgergir ma ħanibdlu xejn. Ejjew nibdew jiena u ent inħobbu bil-verità biex fejn impoġġu l-imħabba nsibu l-imħabba għal grazzja t'Alla. Mu bil-bieqfa jiġobkom. Aħna u nagħmlu l-festa ta' Santa Kjara li bint xierqa ta' San Franġisk ħarset sewwa u bla nuqqas ta' xejn l-ispirtu tal-faqar evanġeliku, nitolbu l-Alla l-grazzja biex ma norbtux qalbna mal-fruwat tad-dinja u mal-ġejt li jintemm, ħalli nimxu qrib sew wara Kristu u dejjem aktar insiru nixbħuh. Mulej Ġesu, inturina l-Knisja bħala l-arusa tiegħek kollha ġmiel u sbuħija, żomma qaddisa u bla teba quddiemek fil-mħabba, nitolbu ismana. Mulej Ġesu inti tagħti ġieħ speċjali lil dawk kollha li bħal Santa Kjara jażlu li jgħixu ħajja ta' safa u ta' faqar minħabba s-salna ta' smewwiet. Żomm taħt il-ħarsin tiegħek u wettaqhom f'kull xorta ta' grazzi lil dawk kollha li ħallew id-dinja biex jimxu warajk, mod speċjali niftakru llum fis-sorijiet tal-klawsura kollha, mod speċjali l-Klarissi, nitolbu. Mulej Ġesu inti rid tgħix f'qejr wumli fid-dinja, għad id-den lis-setanin u l-lonja tad-dinja biex jarfu jużaw sewwa l-ġejt li għandhom f'idejhom, ħajġibu l-quddiem il-ħajja tal-bnedmin fuq l-art, nitolbu. Mulej Ġesu inti daħħalt lil Santa Kjara għal mejda tiegħek fis-sema wara li temmet ħajjita fuq l-art, daħħal il-qaddej tiegħek Dun Luis Bezzina u lil ħutna mejtin kollha fis-sema biex huma wkoll jissieħbu f'din il-mejda tiegħek, nitolbu. Nitolbu eżis ħuti minn qalbna għall-anzjani, għall-murda,
għal persuni bi bżonnijiet speċjali, għal dawk kollha li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli ta' bilħaq biex iħossu li dak li qed jagħmluh ma' Ġesu. Nitolbu għal dawk li jitolbuna, nitolbu għalihom u għal dawk kollha li jeħtieġu it-talb tagħna bħalissa żisħuti fiskiet, ejjew lil Mulej nofrulu t-talba personali tagħna. Mulej Ġesu Kristu Ibn Alla l-ħaj, Inti għażilt lil Santa Kjara biex toffri lilha nnifisha bħal offerta kollha fwieħa għalik. Għatina li nitgħallmu minnha kif insalbu l-ġisimna bil-ġibdiet u n-nuqqasijiet kollha tiegħu ħantemmu f'ġisimna dak li jonqos mill-passjoni tiegħek għal ġisem tiegħek li hu l-Knisja. Inti li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem bil-misteru ta' dan l-ilma u imbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana Mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni Mulej minn żuniti u dinub tiegħi nofrilek. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' Mulej dawn l-offerti li aħna għaddejja tiegħek tellajna fuq l-altar imqaddes fit-tifkira ta' Santa Kjara, ħolna minn kull rabta tad-dinja biex ma jkollniex ġid ieħor ħliefek bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Narfew qlubna l-fuq, niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr għax fil-qaddisejn li kkonsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-saltna tas-smewiet jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-għaġeb għax bijen terġa' ssejjaħ lill-bniedem għal qdusija li fija sawwartu fil-bidu u ddewqu minn issa d-doni li bijhom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Siedna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla eda. Qaddejs, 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 Mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fisem il-Mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddejs tas-sewwent Mulej, int lajn ta' kull qdusija qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħa l-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha
għal maħfra ta' dunubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nixxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mo speċjali llum qegħdin nitolbu għar-ruħħuna Dun Lewis Bezzina. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli Santa Kjara tas-Sisi u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slimu l-għaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħidni bih. Kristu nitolbok li din itħallih id-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħina tiegħek tkun hija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi ta' ġismek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jisfoqrix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Zdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejn. Ġisem ta' Kristu jħarisni ħajja dejjem. Dem ta' Kristu jħarisni ħajja dejjem.
Hashem ġewwa kull fritem, jiftu qalbhom mingħajr biża' fitex jinħallu lill-Kristu. Kristu eli inti biex għalek nidakun għaddejjuni ta' kull fritem biex timħaqa b'isir wassal. Jiftu qalbhom vera Kristu huwa jaraf x'hemm ġewwa kull fritem, jiftu qalbhom mingħajr biża' fitex jinħallu lill-Kristu. Kristu il-salibek tal-rebħa ta' kull snin, dik tal-ħajja fuq il-mewt, dik tal-maħfa fuq il-tlum. Jiftu qalbhom vera għall-Kristu huwa jaraf x'hemm ġewwa kull fritem, jiftu qalbhom mingħajr biża' fitex jinħallu lill-Kristu. Kristu għenna Lil-salibek biex inkunu l-idejn tiegħek, il-qalb tiegħek, il-ħobbu lill-bnedmin. Jiftu qalbhom vera għall-Kristu huwa jaraf x'hemm ġewwa kull fritem, jiftu qalbhom mingħajr biża' fitex jinħallu lill-Kristu. Ngħidulu grazzi bil-qalb lill-Mulej għall-Ewkaristija llum il-ġimgħa, nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu msallab il-ktieb il-kbejjer kif kien isejjaħlu San George Preka, għax jgħallimna dak li l-ebda ktieb ma jista' jgħallimna l-imħabba vera. Insellmu lil Ġesu bil-qalb u ngħidu naduraw ko Ġesu wimberkuk. Naduraw ko Ġesu wimberkuk. Naduraw ko Ġesu wimberkuk. Nitolbu Mulej bil-qawwa ta' dan is-sagrament, mexxina bla qiegħda fit-triq ta' mħabbtek fuq l-eżempju ta' Santa Kjara u kompli l-opra tajba li bdejt fina sa ma temma għal jum ta' Kristu Ġesu ibnek li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-Mulej magħkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll.